F'din il-katakezi sistijaj nixtieq nikkonkludi dawn il-katekeżijiet li tajda l-aħħar li trattaw dwar il-bżonn li noħorġu mill-bruda spiritwali fil-mixja tal-ħajja tagħna. U propju tlaqna dawn ir-riflessjonijiet minn kelma li nsibu fil-ktieb tal-Apokalissi. Il-ktieb tal-Apokalissi li fil-bidu tiegħu insibu 7 messaġġi il-7 knejjes differenti u li l-messaġġ fil-Knisja tal-Lawdiċija, il-messaġġ li għatija Ġesu huwa dan. Jiena naf l-opri tiegħek u naf li la inti kiesaħ u lanqas sħun, mhux li kont jew kiesaħ jew sħun, u hekk la darba inti biret u la sħun u lanqas kiesaħ jien se nobsqok minn ġo ħalqi. Rajna il-gravità u s-serjetà ta' din il-kelma illi biex ngħidu hekk il-persuna li hija bierda Ġesu qed jgħid jiena nobsqok minn ġo ħalqi ċe ma għandekx aktar relazzjoni miegħi. Aħjar kont kiesaħ jew sħun, imma li inti biret seqlem u seqlaw hija realtà eżistej li hija gravi ħafna quddiem Alla. Rajna f'daw il-katekeżijiet x'inhuma l-karatteristiċi tal-persuna bierda. Rajna wkoll x'inhija l-bruda spiritwali eżatt. Tkellimna wkoll fuq xi kawża il-bruda spiritwali. Imbagħad rajna wkoll ftit kif nistgħu noħorġu mill-bruda spiritwali. U għettilkom li rridu nagħmlu dan billi nsimgħu l-kelma tal-Alla anke minn predikaturi midluka bl-Ispirtu, il-ħajjiet tal-qaddisin li nitolbu l-Ispirtu Santu l-Omna Marija, komunità nisranija li hija verament imħeġġa, u l-aħħar ħaġa li nixtieq nipproponilkom bħala għajnuna siwja ħafna fil-mixja tagħna biex noħorġu mill-bruda spiritwali u li hija l-katakezi tal-lum hija propju il-kontemplazzjoni jew il-meditazzjoni tal-passjoni ta' Ġesu. Tant qaddisin eżistijaj talbu u meditaw il-passjoni. Il-meditazzjoni tal-passjoni ta' Kristu, meta naħsbu fuq kemm Ġesu batalina, eżistijaj il-qalb tagħna li hija birda tibda titkebbeż bil-mod il-mod. Ma qabel ma nitlu u naqsam magħkom ftit modi kif aħna nistgħu mbagħad kulħadd jaddatta huwa nimmeditaw il-passjoni, nixtieq naqralkom silta mill-ittra lil Lut, kapitlu 12, verus 2-4. Meta l-awtur ta' din l-ittra jekteb hekk. Inżommu għajnejna merfuqa lejn Ġesu li minnu tibda u fih tintemm il-fidi tagħna. U li floklena li kellu qudiemu qata s-salib bla xejn ma' islajb tiegħu u issa qiegħed fuq in-naħa tal-lemin tat-tron ta' Alla. Aħsbu mela fih li qata l-oppożizzjoni kbira min-naħa tal-midinbin biex ma tejjewx u ma taqtawx qalbkom. Sa issa fil-ġlieda tagħkom kontra d-dnub qatt ma żammejtux hekk kiebes li wasaltu biex ixxerdu demkom. Ċelawtu l-ittra lil Lut biex ma nejjewx u ma naqtawx qalbna x'inhija s-soluzzjoni li nżommu għajnejna merfuqa lejn Ġesu. U li ma Ġesu? Ġesu li qata s-salib bla xejn ma qis il-għajb tiegħu, ċe niffissaw il-ħarsa tagħna fuq Ġesu imsallab. Din eżistijaj in-nisrani li rrid jimxi war Ġesu li rrid joħroġ mill-bruda li forsi waqajna fiha iridu npoġġu l-ħarsa tagħna fuq Ġesu msallab. Stant Ignazju mill-Loyola jgħidilna li il-passjoni ta' Ġesu fiha nsibu żewġ raġunijiet għaliex għandna nikkontemplawha, nimmeditawha. Fiha għaliex naraw il-kruwa ta' dnub. Aħna meta nimmeditaw il-passjoni ta' Ġesu fid-dbatija fiżika u emozzjonali tiegħu nilmħu x'inhu d-dnub. Id-dnub aħna ma nafux x'inhu. Bħalma fuq is-salib Ġesu jurina lilu nnifsu bħala s-Salvatur tagħna, ma jurina wkoll id-dnub x'inhuwa. Il-kruwa tal-passjoni turina l-kruwa ta' dnub. U fl-istess ħin fil-passjoni aħna nimmeditaw, nesperjenzaw, niskopru, napprofondixxu l-imħabba kbira ta' Alla lejna. Eżisti din hija il-frott tal-meditazzjoni, narfu l-imħabba ta' Alla u l-kruwa ta' dnub tagħna.
Eżisti biex aħna nirrealizzaw kemm mikruha l-bruda spiritwali. Irdu nimmeditaw is-salib ta' Ġesu. Ġesu ma kienx bieret. Ġesu kellu qalbu meħeġġa għalik u għall-missier. Ġesu tant kellu qalbu meħeġġa li sofra l-passjoni għalik. Għalik biss kieku dan kien possibbli kien jagħmlu wkoll. Kif eżistijaj aħna nistgħu nimmeditaw il-passjoni ta' Ġesu? Hekk nixtieq nofrilkom 10 metodi, esperjenzi, idulhom li tridu, u mhux forsi kollox jgħod tal-kulħadd, imma forsi xi ħaġa tista' tolqot lilek kif inti tista' timmedita l-passjoni. L-ewwel ħaġa li ninkoraġġikom hija li naqbdu l-Vanġelu f'idejna u naqraw u nitolbu biċċa biċċa kuljum il-passjoni ta' Ġesu. Il-passjoni tinsab fl-4 Evanġelji San Mark, San Luqa, San Mattew, San Ġwan u tinsab l-aħħar parti tal-Vanġeli eżisti. Nissuġġerilkom illi jekk niġu f'kontemplazzjoni diretta tal-passjoni permezz tal-kelma talla, l-ewwel u qabel kollox. Jekk illi tgħid ħanaqbad ir-rakkont tal-passjoni tibda mill-Ġetsemani sal-qawmin ta' Kristu u taqra biċċa żgħira kuljum. Tgħid l-ewwel pereżempju għamilt ta' San Mattew, mbagħad għamilt ta' San Mark, mbagħad ta' San Luqa, mbagħad ta' San Ġwan. Imma toħodha biċċa u timmedita, taħseb fuqha, titlob biha, tara x'laqtek. Tħalli l-Ġesu verament jurik lilu nnifsu l-imħabba li biha huwa mħeġġeġ biex joħorġok mill-bruda tiegħek. Inħeġġek aqbad il-Vanġelu u immedita il-passjoni permezz tal-Evanġelju. It-tieni mod eżisti kif aħna nistgħu nimmeditaw il-passjoni ta' Ġesu hija bil-għajnuna ta' kurċifiss, statwa. Il-kontemplazzjoni kristjana eżistijaj tirrikonoxxi il-bżonn sensibbli tal-affarijiet umani li jgħinuna biex neħlu fil-misteru ta' Ġesu. Il-kurċifiss bħala statwa jgħinna neħlu fil-misteru ta' Ġesu msallab, mhux biex nifqu fuq il-kurċifiss bħala statwa fih nifsu, l-istatwa demek biex timmedja, biex tgħinna għaliex aħna ma nitolbux biss bl-ispirtu, ma nitolbu b'moħħna, bir-rida tagħna, bl-immaġinazzjoni tagħna, bl-effett ta' qalbna li anke li jrid jara biex aħna bil-ħarsa tagħna fuq l-ġbija ta' Ġesu nidħlu fil-qalb ta' Ġesu. Għalhekk neħeġġitkom li jekk ikolkom kurċifiss li hekk isir partikolari għalikom. Kurċifiss li inti taf li tista' tirrikorri lejh, immaġni li tista' ġiba quddiem għajnejk meta għandek bżonn. Sammakom jiena kurċifiss partikolari li jieni nimmedita l-passjoni ta' Ġesu bħal dan huwa il-kurċifiss tant il-Patrit Franġiskani ġewwa il-Belt dak li b'mod popolari aħna ngħidu l-kurċifiss ta' Ġesu biex niftehmu. Imma huwa ġbija li jien personalment jieni nimmedita ħafna l-passjoni ta' Ġesu. Ma kulħadd jista' jkollu l-kurċifiss partikolari tiegħu. Eżistijaj. Jiena nħeġġitkom biex ikollkom dan il-kurċifiss li inti tista' taqbdu f'idejk. Kurċifiss li inti tista' tbus il-pjagi tiegħu, hekk li tista' tagħmel anke daw il-ġesti ta' affett mill-qalb tiegħek illi ikissru il-bruda ta' ġewwa fik, illi xi ħaġa inti tista' tara biex tfakrek kemm Alla jħobbok. Għax meta tara kemm Alla jħobbok titħobbu lura u toħroġ mill-bruda tiegħek. It-tielet mod kif aħna nistgħu nimmeditaw il-passjoni u dan jista' jkun hekk mod popolari ħafna huwa il-Via Sagra. Hekk il-Via Sagra illi ħadet xejra matul iż-żminijiet ta' 14 stazzjon illi hija devozzjoni popolari ħafna nsibuha fil-knejjes. Nagħmluha mod speċjali fir-Randan, però m'għandix tkun limitata għar-Randan. Il-Via Sagra għandha tkun parti mill-ħajja tagħna mqaddisin kun jagħmluha kuljum jew kull nhar ta' ġimgħa. Il-Via Sagra. Biex kuljum aħna niftakru fil-passjoni ta' Ġesu. Hekk il-Via Sagra għandha l-vantaġġ li toffrilna 14 il-mument mill-passjoni ta' Kristu b'talb qasir. Imma jiena biex nimmeditaw ta' spiss il-passjoni ta' Ġesu. Jekk din tgħinkom, forsi mhux kulħadd tienu, ma jekk din tgħinkom inħeġġitkom illi nagħmlu il-Via Sagra b'mod regolari.
Issa kulħadd skont kif jista' huwa, imma biex ikollok dik xi ħaġa li tgħinek anke fil-passjoni tal-mulej. Ir-raba' ħaġa li nissuġġerilkom hekk sabiex tgħinkom timmeditaw ftit il-passjoni hija anke xi film tajjeb dwar il-passjoni. Inħadmu diversi films dwar il-ħajja ta' Ġesu, kollha kemm huma ituna l-passjoni, forsi 2 partikolari huma il-Jesus of Nazareth, u film klassiku dwar Kristu, imma anke The Passion of the Christ ta' Mel Gibson, film li fi żminijiet nagħmel hit biex ngħidlek li jurina l-vjolenza tal-passjoni dibatija ta' Kristu mod vividu ħafna. Fi żminijietna it-teknoloġija li jiena nara film dwar il-passjoni jista' jgħinni fuq il-ħajja spiritwali tiegħi, jista' jgħinni nimmaġina biex nimmedita Ġesu minn xi xadda. Eżisti. Jiġifieri nibqa' ngħid l-aħjar ħaġa għall-kelma t'Alla, però daw l-oħrajn huma kollha jgħinuna jkollok kruċifiss li tagħmel via sagra li tara film dwar il-passjoni ta' Ġesu. Inħeġġitkom mill-qalb. Eżisti. Jekk issibu xi film li jgħinkom, aħna llum ngħixu f'din id-dinja ta' teknoloġija, ta' arti, eċetera. Dawn huma modi kif il-bniedem tal-lum jista' wkoll jużhom biex jikkontempla il-misteru ta' Kristu. 5 mod li nista' nissuġġerilkom biex timmeditaw il-passjoni hija anke billi taqraw xi meditazzjonijiet fuq il-passjoni minn ħajjiet ta' qaddisin. Per eżempju, San Alfons Maria de Liguori għandu ktieb apposta fuq il-passjoni ta' Kristu, kien ħobb jużah ħafna San Piju tal-Pjagi. Santa Faustina fid-djarju tagħha insibu diversi momenti li timmedita u tikteb u Ġesu jkellema fuq il-passjoni. Santa Veronika Giuliani, qaddis oħra li kellha l-Pjagi, soru Clarissa Cappuccina, fid-djarju tagħha u nsibu anke ktieb bil-Malti ismu Lubija ta' Mara, illi jitratta l-ħajja ta' dil-qaddisa b'siltiet mid-djarju tagħha, titkellem ħafna fuq il-passjoni. Santa Gemma Galgani ukoll qaddis oħra li titkellem dwar il-passjoni. San Piju tal-Pjagi ukoll insibu fl-itri tiegħu referenzi għall-passjoni. Il-ħajja tal-qaddisin ta' qabilna, jien ħobbni ta' qaddisin ta' qabilna għaliex, għax aħna nkunu qaddisin ta' żminijietna. Qaddisin tal-lum. Il-qaddisin ta' qabilna eżistijaj immeditaw il-passjoni, ħallunna kitbiet fuq il-passjoni. Patri Piju, per eżempju, għandu libret żgħir dwar Ġesu fil-Ġetsemani. Tistgħu ssibuh għal-bejħ bl-Ingliż anke hawn Malta. Ħeġġiġkom ħafna hekk li naqraw il-qaddisin x'qalu fuq il-passjoni ta' Ġesu. Għax il-qaddisin eżistiji kontemplaw il-passjoni mnebħin mill-Ispirtu Santu, mhix biss spekulazzjoni teoloġika jew akademika, imma intuizzjoni tal-Ispirtu, u għalhekk xi drabi daw il-qaddisin mistiċi jagħtuna ħielu dawl fuq il-misteru ta' Kristu illi forsi b'moħħna u bit-teoloġija biss ma naslux li naslu. Il-Papa Ġwanni Pawlu II fl-ittra il-bidu tal-millenju ġdid, meta jitlobna biex nibdew mill-ġdid minn Kristu, ipoġġilna kemm il-Vanġelju, kemm it-teoloġija, imma anke l-mistika, il-qaddisin mistiċi li huma għarfu lil Ġesu b'mod partikolari. Eżisti, Santa Teresa tal-Bambin Ġesu hija waħda minn dawk li Ġwanni Pawlu II jipproponilna wkoll. Illi hija wkoll it-titlu tagħha kien tal-Bambin Ġesu manka tal-Wiċċ Imqaddes xi taqqat il-misteru tal-inkarnazzjoni mal-misteru tas-salib ta' Kristu. Ukoll fiha nsibu ħiel dwar il-passjoni ta' Ġesu. Il-punt huwa sibu qaddis li jista' jakkumpanjakom fil-meditazzjoni tal-passjoni. Imbagħad eżisti ħaġa oħra li tista' tgħinna fil-meditazzjoni tal-passjoni hija li nħejju lil nfusna għal-qrar hekk f'meditazzjoni tas-salib. Jiġifieri meta tara s-salib ta' Kristu, meta tara l-passjoni fiha inti tibda tara d-dnub tiegħek. Per eżempju, fiċ-ċaħda ta' Pietru, tibda tara inti meta ċħadt il-Ġesu. Fit-tradiment ta' Ġuda tara meta int tradit il-Ġesu. Meta l-Ġesu neżżawh minn ħwejġu fil-passjoni, tara meta inti neżżajt il-ħadd ieħor mid-dinjità. Meta l-Ġesu għajruh, tara int meta tajjar. Meta l-Ġesu kienu vjolenti fuq u meta int kont vjolenzi bil-kliem jew bl-emil. Il-passjoni tikxef id-dnub. U allura eżistijaj mod tajjeb kif aħna nħejju ruħna l-qrar biex noħorġu mill-bruda hija billi nimmeditaw il-passjoni ta' Ġesu u dnub li naraw fiha
narawh f'ħajjitna, narawh ġewwa fina. Inħeġġixkom mill-qalb eżisti biex aħna nħorġu mill-bruda spiritwali rridu nersqu lejn is-sagrament ta' qrar u m'hemm xejn nisbaħ li nieħeruħna qrar billi nimmeditaw il-passjoni ta' Ġesu u fiha niskopru d-dnub tagħna, niskopri li d-dnub tiegħi kien dak li kkawża din id-dbatija għal Kristu. U bil-mod il-qalb tagħna terġa' tinħakem mill-imħabba u l-entużjażmu meta nirrealizzaw Alla kemm ħabna. Mod ieħor kif nistgħu nimmeditaw is-seba' mod il-passjoni ta' Ġesu eżisti biex noħorġu mill-bruda spiritwali huwa billi nimmeditaw is-seba' kelmiet ta' Kristu. Din hija xi ħaġa li tista' tina wkoll li forsi nagħmluha fi żmien tal-Eid, iż-żmien tal-Randan Imqaddes. Hekk imma s-seba' kelmiet ta' Ġesu li tgħid hekk matul din il-ġimgħa nieħu kelma kuljum u nimmedita l-passjoni permezz tas-seba' kelmiet. Infakkarkom x'kienu is-seba' kelmiet, missier aħfirhom għax ma jafux x'inhu ma nagħmlu. Għandi laċċ, hawn ibnek, hawn ommok, Alla tiegħi li xtlaqtni. Jassuni lek illum tkun il-ġenna miegħi. Missier nerħiru f'idejk, kollox metmum. Dawn huma s-seba' kelmiet li Ġesu jgħid fuq is-salib eżisti. Kemm għandna bżonn hekk illi inżommuhom għaliex fihom juruna Ġesu fid-dbatija tiegħu hekk x'kien hemm f'qalbu. U dan iħeġġiġna meta nifhmu illi fil-qalb ta' Ġesu fl-aħħar mument fil-passjoni tiegħu Ġesu jaħfer. Jekk inti bret minħabba nuqqas ta' maħfra, Ġesu msalla iħeġġek għall-maħfra. Ġesu bilaċċ. Ġesu msalla bilaċċ li mħabtek. Kif tista' inti tibqa' biret meta dan Alla msalla fuq salib jgħidlek jien bilaċċ għalik. Kif tista' qalbek tibqa' birda meta qed jgħidlek nagħtik il-ommi biex tkun ommok. Qed jagħtik l-iktar relazzjoni umana profonda qed idaħlek fiha qed jiftaħ ir-relazzjoni tiegħu ma' Marija għalik. Daqshekk kbira mħabbtu. Meta tisma' l-Ġesu jgħid Alla tiegħi li xtlaqtni, meta tifhem li Ġesu jgħidha dik minħabba d-dnub tiegħek. Minħabba d-dnub tiegħi, Ġesu jesperjenza fuq is-salib. Il-konsegwenza tad-dnub tiegħu tiegħek li l-infern. Meta Ġesu jħoss in-nuqqas tal-missier, Ġesu jesperjenza d-batija tal-infern. Tifhmuha kemm kbira d-batija ta' Kristu u dan minħabba d-dnub tiegħi. Kif nista' nibqa' biret quddiem dir-realtà? Illum tkun il-ġenna miegħi. Kif tista' tibqa' biret quddiem din il-ħnina ta' Alla? Illum intu wkoll tista' tmut. Tħallix għal-għada. Illum iridek miegħu. Missier nerħi ruħi f'idejk. Ġesu jħeġġek fuq is-salib biex inti tafda lill-missier. Anka fl-iktar momenti jibsa. Mhux tibret għax tgħaddi minn żmien ibes, imma tafda. Kollox hu mitmum. L-aħħar kelma li Ġesu f'San Ġwan fuq is-salib. Ġesu għamel ir-rieda tal-missier sal-aħħar minħabba fija u minħabba fik. Kemm hija kbira. Ħabna sal-aħħar. Ġesu ma jagħtax qalbu minnek. It-tniem mod kif aħna nistgħu nimmeditaw il-passjoni hija il-quddiesa. Hija ħaġa kbira dina m'għandix jien nidħol fid-dettall tagħha, però żisti aħna fil-quddiesa b'differenza minn dak kollu li qedtilkom s'issa, aħna fil-quddies mhux niftakru fil-passjoni ta' Ġesu, imma fil-quddies aħna ngħixu l-passjoni ta' Ġesu. Aħna nitlu fil-passjoni ta' Ġesu. Fil-quddies aħna neħtlu fis-sagrifiċċju ta' Kristu issa. Aħna ngħixu l-passjoni issa. L-Ispirtu Santu jneħħi żmien u l-ispazju u jdaħħalna f'dak il-mument. Għalhekk San Pju tal-Pjag jgħaddim il-passjoni waqt il-quddiesa biex jurina x'jiġri waqt il-quddiesa f'ġismu. Aħna nkunu fuq il-Kalvarju f'kull quddies. Id-disa mod kif aħna nistgħu nikkontemplaw il-passjoni eżisti hija propju billi wkoll nimmeditaw id-demm ta' Ġesu. Hija devozzjoni antika fil-Knisja. Ġesu li xerred demmu, id-devozzjoni li id-demm ta' Kristu. Hija devozzjoni li ddaħħalna fil-passjoni ta' Ġesu. Tradizzjonalment insibu dawn il-momenti meta Ġesu xerred demmu fil-passjoni. L-ewwel fil-ġnien tal-Ġetsemani, it-tieni fil-flagellazzjoni,
Ir-raba fl-inkoronazzjoni mix-xewk. It-tielet fil-koronazzjoni mix-xewk. Ir-raba meta tabba bis-salib, infakarkom li San Bernard ta' Clairvaux għandu devozzjoni li l-pjaga l-moħbija ta' Ġesu, illi anka il-Madonna ġew għawdex kelmet il-Franġisk Portelli li kien għex fi żmien ta' Carnegrima f'Tapino u rikmandat ħafna din id-devozzjoni. Il-ħames mument huwa meta Ġesu niżżawh minn ħwejġu, immaġinaw il-libsa ta' Ġesu ħaġa waħda mal-pjagi tiegħu meta niżżawh hemmhekk Ġesu jerġa' jxarra d-demmu. Is-sitt mument huwa meta Ġesu salbuh li xerra d-demmu. Is-seba' mument meta l-Ġesu nifdulu qalbu. Araw, is-seba' mumenti meta Kristu xerra d-demmu għalina fuq is-salib li huma kollha meditazzjoni profonda ta' tbatija ta' Ġesu. Kif jista' jkun dan id-demm mxerret ta' Kristu? Maħalli kbiret, meta tifhem lil mulej, it-tixrid tad-demm fil-Bibja għandu sinifikat profond, ifisser loti tal-ħajja. Id-demm huwa simbolu tal-ħajja. Id-demm mxerret hija l-ħajja li hija mogħtija. Kif tista' l-passjoni ma ċċaqallikx minn ġewwa u tifhem li Kristu qed jagħti ħajtu għalik. Eżisti. Id-devozzjoni li id-demm ta' Kristu tgħinna nagħmlu dan. Imbagħad l-għaxar mod kif nistgħu nimmeditaw il-passjoni ta' Ġesu hija billi nimmeditaw id-tbatija tal-Madonna maquda ma' Ġesu fuq is-salib bħala il-kooperatriċi fil-fidwa tagħna. Eżisti. Id-tbatija li anka l-Madonna ddit minna b'mod moħbi ma kienet maquda ħaġa waħda ma' Ġesu. San Bernard ta' Clairvaux jgħidilna li kull ma Ġesu għadda f'ġismu Marija batitu f'qalba. Id-duluri li nimmeditaw il-Marija d-dolorata nifmu kemm Ġesu Marija iħobbuna b'qalb waħda. Araw eżisti kemm il-passjoni, il-meditazzjoni tagħha tista' ċċaqlaqna mill-bruda tagħna u minn qalbi nħeġġiġkom sabiex noħorġu mill-bruda spiritwali. Nitolbu inħallu l-passjoni ta' Ġesu tfejjaq il-bruda tagħna ħalli niksbu mill-ġdid intimità u entużjażmu għall-glorja tal-Alla u għas-salvazzjoni tagħna.